Iqaf, aħseb, isma' min-nies, tibqax tirrombla minn fuq kulħadd. Kien dan l-appell li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil waqt id-diskors li għamel meta it-tlieta filgħaxija il-Parlament kien qed jiddiskuti ir-rapport dwar l-impatt ambjentali tal-proġett tal-Gvern li jankra vapur bil-ħażna tal-gass fil-bajja ta' Marsaxlokk. Il-Gvern ngħidlu iqaf, aħseb, twebbis rasek, isma' min-nies, uri li jint tassew Gvern li tisma' u mhux li qatta parsi tisma'. Isma' mit-tħassib tan-nies, għati każ in-nies, tibqax għaddej tirrumblax minn fuq l-interessi tan-nies. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li kieku dan il-Gvern huwa verament Gvern li jisma' kien jagħmel studji dettaljati, serji u indipendenti, inkluż tal-għażliet differenti li għandu qudiemu. Al kuntrarju, dan il-proġett kien ikkaratterizzat minn rapporti mhux ippubblikati jew rapporti preliminari. Saru wkoll rapporti min-naħa tal-Gvern. Iżda dawn ir-rapporti jew ma ġewx pubblikati, jew ġew pubblikati fis-6 u 6 minuti tal-lum, Alla jbierek laqqas nofsija qabel ma beda dan id-dibattitu importanti dwar dan is-suġġett li tant jinteressa eluf ta' nies. Jew rapporti preliminari, jew rapporti bħal dak ta' Papadakis b'disclaimer daqs dinja illi jgħid m'hemmx riskju sakemm ma jkunx hemm xi ħaġa li tieħu ignition source. Di tajba? Al kuntrarju, Simon Busuttil kwota rapport ta' Hans Passmann, espert b'40 sena esperjenza f'dan il-qasam, li qal li l-leakage tal-gass ikollu effetti diżastrużi. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li fil-waqt li hemm qbil li għandu jkun hemm roħs fil-kontijiet tad-dawl, ir-roħs jista' jinkiseb permezz tal-interconnector, il-ġlieda kontra s-serq tal-elettriku u li frankar mill-ispiża tal-fuel minħabba l-effiċjenza tal-BWSC. Madankollu l-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Gvern se taħares ukoll lejn x'ġara f'Livorno u f'Ċipru, iżda minflok għażel li jieħu deċiżjoni li tifret il-pajjiż u ġib ir-riskju għax għal dan il-Gvern dak li jgħidu biss huwa tajjeb. La Livorno ma tagħti każ, la xiġri Ċipru, dal-Gvern u biss, dak li jgħidu biss tajjeb. Simon Busuttil saħaq li l-Prim Ministru jinkwieta dwar il-periklu għal-vapur jekk ikun barra, imma ma jinkwetax għal-periklu tan-nies jekk il-vapur ikun ġewwa l-port. Simon Busuttil qal li l-Oppożizzjoni se tkun il-vuċi tar-residenti li dan il-Gvern ħadilhom il-vot u tradihom u qal li l-Partit Nazzjonalista nhar il-Ħadd se jkun qed jorganizza rally b'appoġġ għar-residenti ta' Briżebbuġa u Marsaxlokk. Waqt li kien qed jitkellem il-kap tal-Oppożizzjoni kien hemm biss 8 membri tal-Gvern preżenti fil-Kamra tar-Rappreżentanti. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ma kienx preżenti u ma għamilx id-diskors tal-konklużjoni kif normalment isir f'diskussjonijiet importanti bħal dawn.